Il-Partit Nazzjonalista qed jibqa' jipposponi li jressaq lill-kandidat nazzjonalista u sindku ta' San Ġiljan Albert Buttigieg quddiem il-Kummissjoni Etika, Dixxilpina u Mezzi Soċjali sa wara l-konferma tal-kap attwali Bernard Grech bħala kap mill-Kunsillieri Nazzjonalisti. Il-Partit Nazzjonalista qed jimxi b'dan il-mod minkejja li wara l-allegazzjonijiet li Albert Buttigieg innifsu għamel pubblikament ftit tal-jimilu, il-Partit Nazzjonalista uffiċjalment taħ 24 siegħa biss biex jissostanzjahom. Fil-fatt Albert Buttigieg innifsu kkonferma mas-sit Lavin Malta li l-Kummissjoni tal-Etika, Dixxilpina u Mezzi Soċjali tal-Partit Nazzjonalista baqgħet qatt ma bagħtet għalih. Fid-dawl ta' dan sorsi fid-Dar Ċentrali spjegaw lil One News li Bernard Grech qed jipposponi dan il-proċess sabiex kemm jista' jkun ma jurta lill-ebda kunsillier qabel il-vot ta' konferma li qed jaffaċċja. Sors partikolari stqar hekk ma' One News. L-inqas ħaġa li jista' jaffordja l-kap bħalissa hija li jirfes xi kallu ta' xi ħadd. Għalissa tjara li ma jkomplix joħloq irwiefen u qed jipprova jikkuntenta u jintoġob ma' kulħadd, speċjalment lil dawk li qed iridu jivvutaw fil-konferma ġejjin minn liema fazzjoni ġejjin. Tul l-aħħar jiem kompla joħroġ biċ-ċar kif Bernard Grech ħadem kemm felaħ biex jikkuntenta li żewġ fazzjonijiet li ddominaw fid-Dar Ċentrali. Ħidma li waslet biex qarset lil diversi esponenti fosthom l-eks deputat nazzjonalista Jason Azzopardi u Albert Buttigieg. Quddiem dan kollu Bernard Grech għamel minn kollox biex jostor il-kritika fil-konfront tiegħu. Dan għamlu sabiex ma tiġix imminata l-kampanja tiegħu u biex iġib konferma b'saħħitha fit-tmiem din il-ġimgħa. Grech kien saħansitra qal li min jikkritika lill-partit minn barra m'għandux intenzjonijiet tajbin. Inti qatt ma jista' jkollok intenzjoni tajba illi tmur fil-pubbliku u tattakka jew tipprova tkisser il-partit meta inti taf li għandek strutturi fil-partit illi l-amendments rule of law għandna nużawhom biex intejbu dawk l-affarijiet li ma jkunux fl-opinjoni tagħna sejrin tajjeb. Madankollu l-attività fuq il-profil ta' Facebook tal-Albert Buttigieg komplet tikkonferma l-intriċċi li tiddominaw fil-Partit Nazzjonalista. B'mod konsistenti, is-Sindku ta' San Ġiljan kiteb botti sottili lejn it-tmexxija attwali tal-partit tiegħu stess. Fost dawn kien hemm frażi mill-filosofu Grieg Platun li tgħid li ħadd huwa mibgħut iżjed minn dak li jsostni l-verità. F'każ ieħor huwa ppubblika ritratt ta' Winston Churchill bil-kliem taħtu "Perseverance, if you are going through hell, keep going". Indikazzjoni li Buttigieg innifsu se jibqa' jsostni l-allegazzjonijiet tiegħu fil-konfront ta' Bernard Grech. Albert Buttigieg kien allega li xi ħadd toli ħafna fil-Partit Nazzjonalista iltaqa' ma' kuntrattur kbir b'interessi kummerċjali u fil-kostruzzjoni f'San Ġiljan u taħ il-kelma li kien se jalaq ħalq Buttigieg li minnaħa tiegħu kienet jitkellem kontra ċerti proġetti fil-lokalità tiegħu. Dwar dan Ray Bezzina, l-ex Chief of Staff ta' George Pulicino u dak li sa qabel l-elezzjoni kien imexxi l-uffiċċju ta' Bernard Grech, ħassu mniggis dak li qal Buttigieg u talab lill-Kummissjoni Etika u Dixxilpina tal-Partit Nazzjonalista biex tibgħat għal Buttigieg.